Malta u Għawdex għandhom bżonn nifs ġdid bi Prim Ministru li jpoġġi l-interessi tal-poplu l-ewwel u qabel kollox. Dawk il-5 sekondi li se tagħmel tivvota se jiddeterminaw il-5 snin li ġejjin. Dan kien il-messaġġ li waslu s-Sindku ta' San Lawrenz Noel Formosa u l-Viċi Sindku ta' Kerċem Abigail Mikallef waqt il-mass meeting tal-Partit Nazzjonalista li sar fir-Raba ta' Għawdex. Matul id-diskors tiegħu Noel Formosa sostna li pajjiżna jeħtieġ ibiddel id-direzzjoni li qabad sabiex ikollna mudell ekonomiku ibbażat fuq il-kwalità kif ukoll li jkollna żvilupp sostenibbli. Huwa qal li gvern ġdid nazzjonalista għandu viżjoni fit-tul bi proposti li jindirizzaw kull faxxa tas-soċjetà. Jatina l-impenn sabiex aħna ma jkollniex bżonn lil ħadd sabiex nirnexxu. Jatina l-għodot fidejna ħalli nimxu il qudiem. Dak hu il-Partit Nazzjonalista. It-track record tal-Partit Nazzjonalista illi jagħti l-qasba biex ma jkunu bżonn ta' ħadd. Gvern illi joħloq politika li trendi. Jatina aktar flus f'butna bħalma ħajjiġri fit-taxxa ta' suċċessjoni. Gvern illi jinteressa mis-saħħa fiżika tagħna u anke mentali tagħna. Gvern li jinteressa mill-familji u anke mis-singles. Min-naħa tagħha l-Viċi Sindku ta' Kerċem Abigail Mikallef saħqet li l-politika tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg tatina ċans li nerġgħu nibdew ngħixu u napprezzaw lil xulxin dan fil-waqt li saħqet li jekk nitilfu l-identità ta' pajjiżna nitilfu kollox. L-għaqdiet tagħna, il-volontarjat, il-każini, il-festi, dawk il-persuni li wara ġurnata xogħol xorta jagħtu minn ħinhom biex organizzazzjonijiet volontarja tibqa' għaddejja biex il-komunità fuq kollox tibqa' ħajja. U bi kburija ngħid li Għawdex għad għandu għaqdiet b'saħħithom li dawn jattiraw ammont sabiħ ta' persuni fosthom iż-żgħażagħ. Dawn huma l-qalb ta' pajjiżna, dawn huma l-pols, dan hu dak li għamilna Awċin. Meta nitilfu dawn, nitilfu minn aħna. U għalhekk għandna bżonn tmexxija li verament tifhem dan, tifhem il-pols tal-poplu. Giulia Falzon, Alnet News.